Mela riforma meħtieġa. Kwalunkwe ħaġa fid-dinja tagħmel iż-żmien tagħha u tkun trid tirranġa, tkun trid terġa' ddura id-dar, terġa' tbajjat. Tajjeb, u l-istess ħaġa l-Knisja anke skont l-istampa hawnhekk għandha ħabta li issofri ħsara minn diversi fatturi. U jekk hemm xi ħaġa li ta' bilħaq għandha taċċitana hija l-istorja tal-Knisja. Il-Knisja li issa hija ilha 40,000 sena. Mixja twila, mixja bit-tajjeb u l-ħażin tagħha bil-imħabba li wriet fid-dinja kif ukoll bl-abbużi tagħha. Knisja li mhux dejjem kienet fidila lejn l-arus tagħha. Però nemmnu li matul din il-ġrajja ta' kultant tajt taħbad taqta' nifsek u taħbad ukoll tibki tajt x'qed jiġi fih, x'qed jiġi fih. Kif jista' jkun kapaċi niżvijaw daqshekk. U allura bħala bidu biex naħna nifhmu illi bħala evanġeliċi llum il-ġurnata ma kienx kapriċċ illi aħna isseparajna mill-Knisja Kattolika Rumana. Isseparajna u wkoll il-Knisja Kattolika Rumana kaċċietna. Ġifieri iż-żewġ fatturi. Tajjeb, ċelebrazzjoni tal-500 anniversarju mill-Riforma Protestanta tafu daqsi li kwalunkwe moviment ma jistax ikun perfett. Però kien hemm ħidma tajba, eċċellenti tal-Ispiritu Santu qiegħda b'nies bħalna sabiex il-Knisja terġa' tieħu spinta, terġa' l-Evanġelju tal-Grazzja tal-Alla jerġa' joħroġ għad-dawl. Tajjeb meta Ġesu kien fostna fuq l-art, tagħna din il-wiegħda li hu se jibni l-Knisja tiegħu. Tajjeb, huwa xogħol. Ir-responsabilità tiegħu li jibniha iva jinqeda ħafna drabi bħaddiema, tajjeb, bħalna l-koll, però wkoll semmilna li fis-saltna tiegħu se jkun hemm il-qam u s-sikran. Ġifiedina fżati dwar li ma nix għalfejn speċi niskandalizzaw ruħna bħalli kieku. Il-qamħ fil-ġudizzju Alla jiġbor il-qamħ fil-maħżen tiegħu s-sikrana jarmija f'nar li ma jintefiex. Ġifieri dan huwa x-xenarju biex ngħidu hekk. Fi żmien apostoliku mbagħad meta Ġesu tela lura fis-smewwiet u ħalla 12 raġel responsabbli flimkien ma' oħrajn magħhom sabiex jibdew xandru mad-dinja kollha dak li huwa għallimhom partikolarment dwar il-mewt u l-qawmien tiegħu. L-apostli fi żmienhom servew bħala il-pedament għad-dottrina, tajjeb, dottrina kienet ikkonfermata b'mirakli, mirakli qawwija, mirakli tal-istess tip u kwalità li għamel Ġesu Kristu xejn inqas u xejn aktar, tajjeb, u narawhom illi il-xogħol partikolari u speċjali tagħhom kien illi jippritkaw bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, tajjeb, indaħlu f'dak l-evanġeliżmu, siefru, marru f'pajjiżi oħra, tajjeb, l-Atti tal-Apostli għandna idea ta' din l-istorja eċċitanti u x'vera. Ħallew it-tagħlim tagħhom li kien it-tagħlim illi Sidna Ġesu qabbadhom biex iħalluh mhux biss għal żmienhom biss imma għal ġenerazzjonijiet li ġejjin għalina l-koll. U għalhekk ħadu ħsieb illi jiktbu dak li ħana llumna fuq bħala Testament il-ġdid, tajjeb, 27 ktieb illi iservu bħala l-awtorità suprema u unika tal-Knisja tiegħu. Wara li mietu l-Apostli, dak iż-żmien insejħulu iż-żmien post-apostoliku. Tajjeb, li jibda nibdew naraw kittieba li ħafna minnhom pruvaw jiddefendu l-fidi ġdida Kristjana. Tajjeb, u kitbu dak li ħassulhom apologies. Ħafna drabi indirizzati lill-imperatur li jinserta fis-seta tal-Imperu Ruman,
Ġustinu l-Martri, Clement Alexandra, Irenew, kien hemm ħafna aktar. Tajjeb, eventualment dawn aħna llum il-ġurnata nirreferu għalihom bħala is-Santi Patri, iċ-Church Fathers. Tajjeb, l-istampi li qegħdin taraw tagħhom ma jfissirx li kienu jixbħuhom, dak huma sempliċement rappreżentazzjonijiet immaġinattivi tal-artisti li insertaw dakinhar. Tajjeb, però l-istampi kollha kemm aħna jogħġbuna, nidu pjaċir bihom anke isem qabli tabbina ma stampux vera. Fis-sena 325 ġrat xi ħaġa importanti. F'dak il-perjodu li nintaraw hemmhekk, tajjeb, baqgħu għaddejjin l-istorja x'ġara dakinhar, tajjeb ħallewilna nies bħal dawn, bħal Papija, Atenagora, Origene, tajjeb li kienu wkoll għalliema, tajjeb mhux kollha kienu strettament fidili għall-iskrittura. Origene pereżempju esprima kemm il-darba il-konvinzjoni tiegħu li finalment fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ħajsalva. Jiġifieri dan kien studjuż, kien intelligentissimu, però naraw kif anke bniedem bħalna kapaċi anke jgħid affarijiet li ma direttament kontra l-iskrittura ġvera. Perjodu post-Niċeani, il-perjodu post-Niċean, wara il-Konċilju ta' Niċea. Tajjeb, ħanaraw aktar quddiem baqgħu ikun hemm awturi, teologin sejħulhom, nies li kitbu dwar il-fidi Kristjana, tajjeb Ċirillu ta' Ġerusalem, Ilaru ta' Poter, ukoll hemm ħafna. Xi wħud nafu li kitbu ħafna, però minn kitbietom kważi ma fadal xejn. Ma salvawx il-kitbiet tagħhom, ġifieri ma baqgħux jiġu kkupjati u intilfu. Tajjeb, oħrajn għandna ħafna tagħhom. Każ interessanti anke fis-seklu II, Tertuljanu li kien Afrikan, Kristjan, avukat, intelligenti ħafna għal darb'oħra, stret ħafna fil-moralità tiegħu, u dana fl-aħħar snin ta' ħajtu qaleb għal montanizmu li kienet isu moviment baqa' timbrat bħala setta, fis-sens li kien hemm da Montanus fil-Turkija tal-lum u beda jgħid li u għandu l-Ispiritu Santu b'mod aktar speċjal ma' ħadd ieħor bil-profeziji tiegħu. Dak il-movement kien ikkundannat infatti, però Tertuljanu xi ħaġa misterjuża ingħaqad magħhom. Kienu wieħed mis-Santi Padri li baqa' ma ġiex inkurunat bil-titlu San. L-oħrajn kważi kollha San, li f'Origine ovvjament, għax qal erba' ċuċati. Tajjeb, però aktar importanti minnhom jew daqshom. Għalkemm ftit li xejn nafu fuqhom huma dawk in-nies, ħafna nies li għal fedeltà tagħhom lejn Sidna Jesu Kristu kienu lesti wkoll li jmutu martri. Tajjeb, infatti Martus bil-Grik fisser xut, tajjeb, u allura għandna kronika twila ħafna ta' nies. F'dan l-ewwel 300 sena, tajjeb, ta' nies li mietu martri għalhekk għandna din il-mużajk ta' Felicitas u Perpetua f'Kartaġni, fejn illum hemm l-Alġirja hemm storja interessanti tagħhom kif kienu mixħutin fl-anfiteatru, mhux huma biss. Storja li hemm ħafna, Polikarpu ta' Smirna, il-martri Silittani, Perpetua, Felicitas plus 4 magħhom, Agata Laurentius tal-Birgja fuq bħala San Lawrenz da. Ma dawn il-martri wkoll bdiet timbet ħafna invenzjonijiet immaġinattivi u fantastiċi ta' mirakli li kienu jagħmlu. Da minn kmieni bdiet dira din ċertu superstizzjoni, tajjeb. Però ċertament dawn kienu nies devoti, tajjeb, li waslu biex taw ħajjithom għal fidi tagħhom. Speċjalment meta l-Imperatur Rumani
għamlu jew nidew persekuzzjonijiet uffiċjali kontra l-Knisja. Tajjeb il-fidi ġdida kienet għadha religio illiċita, tajjeb ġifi reliġjon ġdida bla permess tal-Istat, u allura ikollok imperatur li ifettillu jagħmel persekuzzjoni, jordna persekuzzjoni kullum kien, u allura l-Knisja tbati. Tajjeb oħrajn, Photinus dan kien isqof ta' Lyon, Blandina oħrajn, u l-Marti ta' Vien kollha hemm l-istejjer tagħhom miġbura finalment minn John Fox li kien Kristjan fis-seklu 16 kitab tieb twil ħafna, Acts and Monuments, aħna nafu aħjar bħala The Book of Martyrs. Storja kommoventa ħafna ta' dawn in-nies li taw ħajjithom għal Kristu. Però frattant anke fi żmien tal-martri nafu li kien hemm anke żbalji bikrija li daħlu anke minn kmieni, bdew jiġu aċċettati ġeneralment il-kult tal-qaddisin. L-ewwel wieħed, il-nies bdew ikollhom ċerta devozzjoni esaġerata lejn l-qaddi speċjalment jekk ikun miet martri. Tajjeb allura jżommu r-relikwi tiegħu, il-biċċiet, il-fdalijiet tiegħu. Dan naraħ mill-bidu. Tajjeb imbagħad ukoll tmexxija monarkika fejn it-Testament Ġdid jaraf illi l-Knisja tajjeb bħal mija din għandu jkun hemm pluralità ta' mexxejja, mhux mexxej wieħed tajjeb, mhux biss żviluppat din l-idea minn kmieni li jkun hemm wieħed imma wieħed anke fuq belt sħiħa. Avolja forsi jkun hemm 30 kongregazzjoni. Jiġifieri hawnhekk naraw ħaniru tluq mill-pattern bibliku. Tajjeb ukoll il-Mamudija ta' Ħfer id-Nubiet taħt minn kmieni nosservawha li allura meta wieħed jemmen illi bil-Mamudija li jirċievi ħajħafru l-Nubietu waslet ukoll għax żball ġifieri ħorġ vera biex bil-mod il-mod jibdew jitamdu trabi wkoll. Tajb, il-Knisja ovvjament kienet imsejħa biex iżżomm li anfisha fuq tagħlim apostoliku, però ovvjament xorta waħda kien hemm edewwa kbar u persistenti tal-Knisja, fis-sens li l-Apostli fżaw kemm il-darba li ħajkun hemm profeti folozz, għalliema folozz, tajjeb li jiġbdu għalihom dixxipli sabiex nassu kontra tagħhom. Però l-iktar tnejn kattivi f'dan iż-żmien u anke wara kienu n-Gnostiċiżmu u l-Manikeizmu. L-aktar wieħed gnostiku famuż huwa Markion. Da pereżempju dana kienu ifettlilhom li jiġu f'moħħhom jagħmluh. Testament il-ġdid, it-Testament il-qadim ramih il-barra għal dak ma joċċalina xi rappreżenta l-kattiv. Testament il-ġdid żamm l-Epistola ta' Pawlu biss u qasqas ukoll xi passaġġi mill-Luqa u Vanġilu wieħed jaslu biex jagħmlu affarijiet bħal dawn. Qed tifhem, però still kellu following dan il-raġel Valentinjan ukoll. Il-Manikeizmu wkoll l-idea li din ir-reliġjon kienet importata mill-Vant illi prinċipju ta' tajjeb, prinċipju ta' ħażin, dawn fiġlieda bejniethom, dak li huwa materjali huwa ħażin. U allura mela l-ġisem tagħna għax huwa materjali trab, vera, huwa ħażin. U allura araw kif taħdem l-ħaġa, u allura l-ġisem huwa ħażin, iż-żwieġ huwa inferjuri, aħjar tibqa' ħażeb milli tiżżewweġ għax hija xi ħaġa karnali, xi ħaġa maħmuġa. Dawn l-idejat bdew minn kmieni. Tajjeb? Però ħaġa li ġrat imbagħad fis-sena 312 Kostantinu, l-imperatur li kien għadu mhuwiex propjament l-imperatur, dak iż-żmien kien għadu qiegħed jiġġieled kontra r-rivali tiegħu biex jipprova jieħu l-ħakma totali tal-imperu. Jingħad li kellu din il-famuża viżjoni fejn raq salib u inħokk sinji vinċi b'dan is-sinjal irbaħ u l-leġenda tgħid li Kostantinu konverta kemm verament ikkonverta għaliex baqa anke jipromuovi l-paganizmu u tagħmet fl-aħħar net appuntu għax kienu jemmnu l-Mamudija ta' Ħfer id-Nubiet. U allura minn żmien u allura peress li Kostantinu mbagħad aċċetta
reliġjon nisranija bħala reliġjon tal-istat. Tajjeb, ġraw kambjamenti qawwija ħafna. Il-Knisja u l-Istat iżżewġu flimkien. Tistgħu timmaġinaw jiġifieri li għandek nies pagani jew b'kultura pagana, tajjeb li qegħdin imexxu bħala gvernaturi u f'karigi oħra, u mill-Knisja imsieħba ħabiba tagħhom. Tajjeb, ukoll il-paganiżmu ġie magħmed ħafna prattiċi tal-pagani, tajjeb it-tempji tagħhom bl-artali differenti matul it-tempju ġew adottati mill-Knisja eventwalment, mhux mill-ewwel, tajjeb ċerta idolatrija, kompromessi. Ġifieri dawn il-problemi kienu hemmhekk. Jiena meta kont żgħir kont naħseb illi fl-ewwel ftit sekli l-Knisja kienet pura, mbagħad xejn minn dan. Ċertament kien hemm in-nies li kienu fidili, però oħrajn bħal dan Arius mill-Lixandra kien presbiteru, beda jgħallem mingħajr mistija ta' xejn li Ġesu huwa maħluq, mhux il-ħallieq. Tajjeb, missier ma kellux bidu, ma Ġesu kellu bidu. Għadina għadna nsibuha fil-Jehovah's Witnesses pereżempju. Arius ġifieri dana fis-seklu 4, tajjeb, tant kien qiegħed xandara din il-ħaġa, għandha din l-ereżija, tajjeb, illi finalment il-Knisja, speċjalment tal-Lvant, tlaqqgħu bħala konċilju ngħidulu, tajjeb, sabiex jiddiskutu din il-kwistjoni. Tajjeb, ngħidilkom ukoll li f'dik il-konċilju, l-ewwel konċilju ekumeniku nsejħulu, ma kien hemm ebda isqof li rrappreżenta lil-Ruma f'din l-okkażjoni. Tajjeb? Però ġie deċiż li Ġesu ċertament huwa divin, daqs il-Missier u l-Ispiritu Santu, u allura ħareġ ban kontra Arius. Tajjeb, Arius kien ikkundan, però it-talent tiegħu xorta baqa' iħabbat il ħafna nies. Tajjeb, hawnhekk naraw il-konċilju tat-Taniċi ovvjament impressjoni artistika. Tara fuq quddiem hemm l-imperatur illi hemm mbagħad dak l-isqof naħseb jiena qed ifessfissu f'idnejh il għaliex issa huma msieħba flimkien. Dik il-ħaġa perversa li aktar ma għadda żmien aktar bdiet tħalli effett negattiv fuq il-safa tal-Knisja. Tajjeb, fis-seklu 4 mbagħad, ġifieri fis-seklu ta' wara, naraw kif prattikament il-Knisja kienet ħajdu hekk iffissata fuq it-Trinità. Kulħadd jiddiskuti t-Trinità. Jekk mur toħroġ tixtri ħassib tal-laħab jiddiskuti t-Trinità max-xarrejt tiegħu. Ġifieri kien hemm dan il-ferment kbir u kien hemm dawn in-nies, dawn sejħulhom il-padri Kappadoċjani, Girgor ta' Nissa, Girgor Nazzjanzenu u wkoll ħuh Basilju, ma nafx li ma wieħed huwa minnhom, kollha bid-dana. Però dawn il-tlet Santi Padri ħadmu sfiq sabiex jgħalmu u jispjegaw tajjeb il-dottrina tat Trinità li hija bażika mhux vera għall-fidi tagħna. Il-figura predominanti li ddominat is-seklu 4 u 5 imma li baqgħet ukoll tinfluwenza ħafna l-Knisja kienet Wistin ta' Hippona, żagħżugħ li kien pjuttost imqareb meta kien għadu żagħżugħ, anke kellu tifel barra miż-żwieġ, finalment ikkonverta taħt Ambrogio f'Milan, ma allura lejn pajjiżu u hemmhekk ftit wara laħquh isqof, kiteb immensament. Għamil titgħomor biex taqra kull ma kiteb. Titgħomor sħiħ. Teologu prinċipali tal-Knisja, filosofu fis-sens li pereżempju dan iddiskuta iż-żmien, x'inhu żmien, kif jaħdem, beda jaqbad dawn il-tali suġġetti filosofiċi ħadd qablu ma għamel hekk fil-Knisja. Tajjeb, ġielet ukoll kontra l-Pelaġjanizmu, ereżija li bażikament kienet tajt Alla tagħna mandamenti nistgħu nosservawhom faċilment, m'għandniex bżonn għajnuna minn Alla, ġifieri nistgħu nsalvaw lil nfusna, il-waqgħa ta' dan ma affettwatniex. Wistin
ġġieled din l-erezija b'suċċess, tajjeb, fi żmien ukoll twaqfu dak li llum nafhom bħala l-Agustinjani. Tajjeb. Figura wkoll importanti li kienu jgħixu fl-istess żmien miegħu, wieħed fl-Afrika u li ieħor bħal ħafna snin f'Bethlehem, Ġilon. Tajjeb, għandna ritratti jew fil-Konkatedral ta' San Ġwan, impitter minn Caravaggio, jiena ġib din l-istampa ħoġbitni hawnhekk l-artist għamlu bin-nuċċali, dak iż-żmien nuċċalit ma kienx jeżistu. Però nar il-ħajja axxetika, il-fatt li kienu jħobbu joqogħdu lura sawm, spiss, tajjeb, meditazzjoni. Ġilormu kien promotur, ġifieri avvanza ħafna l-qudiem l-idea tal-monastiċiżmu. Illi jekk inti tkun Kristjan tajjeb, gwab, twarrab mis-soċjetà u murejx għalik tajjeb, promovija ħafna, però il-xogħol l-aktar importanti li ħallilna kienet il-traduzzjoni ġdida tiegħu tal-Bibbja kollha, tajjeb, mill-lingwi oriġinali għal-Latin. Il-Latin kienet l-Ingliż tagħna llum, ġifieri kulħadd kien jitkellem bil-Latin, jaqrah u damet il-Latin dam għal ħafna sekli, xi ħaġa raġunata. Tajjeb, il-Vulgata kienet ħafna ħjar minn traduzzjoni oħrajn, però kellha l-iżbalji tagħha. Infatti fl-Efessin 5 hemmhekk jittraduċiha ħażin dan huwa misterju kbir għaż-żwieġ u jgħid dan hu sagrament kbir. U ħarġu tal l-idea li l-żwieġ huwa sagrament. U l-istess ukoll fejn Ġesu jgħidilna indmu huwa qalibha għamlu penitenza. Illi wkoll hija xi ħaġa totalment differenti. Allura dawn l-iżbalji il-Knisja wkoll kienet żvijata xi ftit jew wisq. Tajjeb il-ċenobiti dawn in-nies li fettlilhom għax hekk raw li aħjar ninqatgħu mill-ħamallaġna tas-soċjetà, tajjeb fejn Ġesu qalilna li intom għandkom kunu melħu dawl li bqija tan-nies, dawn bdew jinqatgħu għalihom, tajjeb u jsiru eremiti. L-idea kienet diġà teżisti fil-paganiżmu, però tal-moviment kiber ħafna. Tajjeb, l-ewwel nies li baqgħu famużi bħala eremiti Pakomju u Antonju li kienu jgħixu fil-deżert tal-Eġittu. Tajjeb, inħolqot l-idea li hemm allura Kristjaneżmu b'żewġ klassijiet. Nies speċjali, tajjeb, li jmorru jgħixu għalihom fil-meditazzjoni u t-talb, u nies li huma bajjada u furnara u tobba, nies komuni. L-invenzjonijiet li bdew ġejjin bihom biex jqazzu lhom nfushom, jinqatgħu mid-dinja b'mod litteru, tajjeb, kienu komiċi kważi. Wieħed minnhom li baqa' famuż għalhekk San Xmun Stilite, li dan għal ħafna snin sab kolonna tela fuqha u qagħad hemmhekk biex żgur in-nies ma jmissuhx, biex jaqata' min-nies ħalli jkun f'komunjoni malla, tajjeb, qegħdin naraw hemmhekk, però ma rrealizzax li n-nies kienu kuljum imorru niżel il-ġewla biex għall-ikel kellu bżonn ukoll in-nies. ċertu affarijiet ovvji għalina, però dak iż-żmien kienu saru popolari. Imbagħad xi ħaġa li ġrat li ħalliet effett qawwi wkoll li bdew illum jsejħulhom żminijiet tad-dlam, Dark Ages. Tajjeb, meta kien hemm invażjonijiet minn naħa tat-tramuntana ta' dan it-tribujiet li ġew anke mir-Russja, tajjeb, il-Hunni, Goti, Visigoti, aħna nafhom bħala barbari. Tajjeb li kienu jkissru monumenti, binjiet, tajjeb, il-paganizmu kien diġà merri, tajjeb, u allura l-Imperu Ruman kien wasal biex jispiċċa. Kien ilu hemmhekk ħafna, tajjeb, bħal kull imperu ieħor wasal it-tmiem tiegħu, il-pagani bdew jixlu lill-Kristjani li l-Imperu Ruman, is-soċjetà qed tisfaxxa minħabba fikhom. Għax intomx tipparteċipaw fil-ħajja soċjali tas-soċjetà. U allura Wistin ta' Ippona kiteb l-itwal ktib tiegħu De Civitate Dei, il-belt tagħna fejn spjega li kull ma hu fid-dinja jispiċċa, però l-belt tagħna ma tispiċċax tibqa' għal dejjem.
teżi qawwija ħafna. Tajjeb? Kienu wkoll personaġġi bħal il-Papa Iljun l-ewwel, illum magħruf bħala San Iljun il-Kbir u bir-raġun. Tajli għaliex bir-raġun għaliex dana kien wieħed mill-illum nafhom bħala papiet illi ippromuova ħafna u stinka ħafna biex bħal kieku inniżżel saqajh mal-art u jgħid illi l-sede ta' Ruma għandha awtorità fuq knejjes oħra. Ġib tiddieħla din l-idea dal-Papa li kellna qabel Benedittu 16 qal il-papat tal-Ljun kien indubjament wieħed mill-iżgħet importanti fl-istorja tal-Knisja. Nifhimha illi qalek il għaliex dak kien wieħed mill-ħajdu hekk li mexxa l-qudiem l-idea li għandu jkun hemm raj viżibbli fuq il-Kristjaneżmu kollu. Tajjeb, l-idea bdiet ġifieri, bdiet. Kif ħadna l-paganizmu bil-mod il-mod beda jikrolla, però darba fost oħrajn laħaq imperatur Ġuljanu li għalawlu il-laqam l-apostata għaliex fil-waqt li kien imrobbi bħala Kristjan mbagħad nesa kollox reġa' lura l-paganizmu tajjeb finalment indarab fil-battalja u l-leġenda tajt li hu jmut għal Viċisti Galilei, irbaħt Galilew. Għax hu prova jaqret il-fidi Kristjana mentri miet fil-għajb. Hawnhekk narawh li qiegħed jaħraq il-Skritturi Kristjani tajjeb sikwit meta l-edewa tal-Knisja pruvaw jagħmlu ħsara lill-Knisja żewġ affarijiet kienu attakkaw. Il-mexxija tagħha u il-kotba tat-Testament il-Ġdid speċjalment li kienu iġeluhom biex iċeduhom. Tajjeb? Ġifieri ninsabu issa f'sitwazzjoni fejn il-Knisja tinsab tgħix f'Ewropa, tajjeb, illi Ewropa illi qabel kien hemm unità għax kien hemm l-Imperatur minn Ruma, l-Imperatur ittrasfera ruħu lejn Kostantinopli u allura x'jista' jżomm il-parti tal-Imperu flimkien, dew jinqasmu. X'sors ta' unità sta jkun hemm u tweġiba l-Knisja. Il-Knisja bdiet tieħu post taffordja, toffri dik l-istabilità illi qabel kien l-Imperu Ruman għalija. Allura, ovvjament, nifhmu għadin kif dejjem poġġew importanza massima fl-uniformità tad-dottrina. Kollox infurzat, trid jew ma tridx, jekk aħna ngħidulek hekk trid temmel. Ġifieri l-żminijiet kienu qegħdin isiru pjuttost ibsa. Fil-waqt ukoll illi il-flok Vanġelu kienu aktar qegħdin jippreżentaw il-fidi tagħna bħala liġi ġdida. Liġi ġdida. Illi dina se rridu nifformulawha fid-dettalji kollha tagħha għal kull qasam tal-ħajja fil-Knisja fis-soċjetà u allura bil-mod il-mod diet ħirġa l-liġi kanonika. Il-Knisja Kattolika għadha ovvjament qawwija ħafna fil-liġi kanonika, għandha korsijiet fil-liġi kanonika. Irene u Valentinjanu l-Kbir kienu dawk li bdew din l-idea. Hemmhekk naraw l-istampa ta' Valentinjan tika huwa mużajk fil-Knisja f'Ravenna, għadu jeżisti sal-lum. Benedittu ta' Nursja, personaġġ ukoll importanti għaliex dana il-raġel beda moviment ġdid dak li ħana llum se jkun mill-Benedettini. Fl-Italja, f'postijiet oħra, l-idea li taħdem fl-għalqa bħala patri, imbagħad ikun hemm ukoll ħin għat-talb u riflessjoni. Tajjeb ġifieri isa xi ħaġa bilanċjata. Il-monastiċiżmu baqa' dejjem jissaħħaħ. Tajjeb, kien miżmum bħala l-ideal, l-aħjar, l-akrem de l-akrem tal-Knisja. Tajjeb? U allura b'mod spontanju ħafna il-monasteri saru ċentri ta' devozzjoni, jekk inti trid tgħix fil-ġabra mur hemmhekk, tajjeb, tagħlim ikkopjar tal-manuskritti speċjalment tat-Testament il-Ġdid. Nafu li dak iż-żmien ma kienx hemm stamperiji, mhux vera, qabel is-seklu 15. U allura dawn mod metikolus
bit-training apposta kienu jikkupjaw il-manuskritti naġenajt ħafna drabi ta' testament ġdid. Fl-Irlanda kien hemm movement qawwi. Tajjeb, il-missjoni tissokta. Mardux naħsbu li l-Knisja kmat li waqfet. Tajjeb, kien hemm xorta nies avventurużi, nies li kienu jemnu li aħna għandna l-verità u nixtiequ li din ukoll ngħadduha lil ħadd ieħor. Tajjeb, speċjalment li tramuntana baqgħu telajn il fuq lejn il-Ġermanja, l-Iskozja, l-Ingilterra, tajjeb għandkom hemmhekk l-ismijiet tal-missjonari baqgħu famużi għal dan ix-xogħol. Dik il-missjoni lejn l-Ingilterra infatti kienet sponsored biex ngħidu hekk minn dan il-Papa, Girgor il-Kbir. Il-għadar boħra dan huwa naħseb jiena l-tieni Papa wara il-jun illi dan jerġa' iżjed minn ta' qablu. Tajjeb, suġġerxa bil-qawwa illi l-Isqof ta' Ruma għandu preċedenza u għandu primat, għandu awtorità aktar minn kwalunkwe isqof ieħor. Fil-fatt kien hemm il-patriarkati oħrajn apparti Ruma, ta' Efesu, Kostantinopli, Ġerusalem, Kartaġni, Lixandra. Bliet importanti fl-imperu illi wkoll l-isqof tagħhom kien jippretendija. Tajjeb, u infatti kienu jissejħu wkoll papiet. Bħal Papa ta' Ruma l-istess kien jissejħu wkoll papiet. Tajjeb, eventwalment bidlu l-titlu tagħhom għal patriarka jew papas. Però fil-bidu kienu jissejħu papiet. U naraw dan it-tiġbid ta' poter, lejra, speċjalment bil-Levant, nies li jitkellmu bil-Latin, u l-punent, l-Levant li jitkellmu bil-Grek, skużawni, u l-punent li kienu jitkellmu bil-Latin. Jisum il-bidu qatt ma ftehmu bejniethom, tiskanta. Kien hemm din il-ċerta suspett bejniethom. Tajjeb? Kulħadd stenna jew ħanidu hekk promuva li nnifsu. Mentri ironikament Girgor l-ewwel li rajna l-istampa tiegħu milux. Fitra lill-Imperatur Biżantin Mawrizju ara x'jgħidlu. Ngħid b'kunfidenza li kull min isejjaħ li nnifsu jew jixtieq li jkun imsejjaħ saċerdot universali b'eżaltazzjoni tiegħu nnifsu huwa l-prekursur tal-Antikrist. Jew ma kienx Wycliffe jew Luteru li sejjaħ il-Papa l-Antikrist, kien Papa nnifsu. Ironikament. U l-falsitajiet biex il-seda Rumana tibqa' għaddej quddiem anke użaw counterfeits ta' dokumenti li ma kienu dokumenti llum nafhom bħala dekretali Isidorjani u donazzjoni ta' Kostantinu li speċi dawna kienu dokumenti li jgħidu li anke Kostantinu ta' parti mill-Italja l-Isqof ta' Ruma bħala suċċessur ta' Pietru. Tajjeb? Il-konċilji ekumeniċi, l-ewwel wieħed rajna fis-seklu 4 baqgħu jsiru, tajjeb, 7 konċilji li bażikament fid-deċiżjonijiet ta' dottrina li ddeċidew dakinhar aħna b'mod ġenerali naqblu ma' dak li qalu. Naqblu. L-ewwel konċilju naħseb jiena li ċertament ma qblux miegħu kien meta ingħad li l-użu tal-istatwi huwa permess fil-Knejjes u tista' tagħmel l-istatwi. Dan kollha tlaqqgħu biex jiddibattu jiddeċiedu kwistjonijiet teoloġiċi. Min għandhom ħadna l-kredijiet ekumeniċi, l-kredu ta' Niċea, l-kredu ta' Nassjan, 5. Tajjeb, li llum jiena nistqarrhom u allura nista' ngħid li iva, l-eruq tagħna ġejjin mill-antik. Ġrat xi ħaġa mbagħad fis-seklu 6-7. Il-qawma u t-teddida persistenti tal-Islam. Beda għal din il-ħabta Muhammad illi tul perjodu ta' 20 sena jingħad li l-Anġlu Gabriel beda jiddettalu l-Quran, tajjeb. Il-Quran ma nafx rajtuħx, ma tkomx għalfejn taqrawha ktieb. Li ċħat id-divinità ta' Kristu, salvazzjoni bl-opri, meta l-affarijiet kollha.
Tajjeb? Għex fil-Arabja u l-invażjoni għaliex dana priedka reliġjon tas-sejf, reliġjon tal-vjolenza biex jelbu lil dawk li ma jridux jissottomettu Islam tfisser sottomissjoni. Tajjeb? Invadew l-Afrika ta' fuq li kienet Kristjana ħafna dak iż-żmien. Però il-persekuzzjoni ta' dawn il-Musulmani tant kienet qalila li letteralment il-Kristjaneżmu spiċċa mill-Afrika ta' fuq. Inqeret għal kollox. Tertulliano veru qal li d-dem tal-martri u għaż-żerrija tal-Knisja, però meta tibqa' toqtol, il-Kristjaneżmu spiċċa. Kollu mill-Afrika ta' fuq. Tajjeb baqgħu tilgħin hekk daru għal ġo Spanja fuq il-kontinent kienu baqa għaddejja il-mewġa ta' żwieġ bejn stat u knisja. Ma jinarfux minn xulxin, tajjeb, idakru li xulxin, jissapportjaw li xulxin, tajjeb. U Karlu Manju li kien dakinhar u seħli n-nussu imperatur hemm il-Papa qiegħed jinkuranah fis-sena 800, data importanti, beda mbagħad fi żmienu l-Imperu Ruman Qaddis li huwa kumpless multietniku, parti minn Franza, il-Ġermanja u xi pajjiżi żgħar oħra. Territorji dan fl-Ewropa ċentrali li żviluppa fil-Medjuevu bikri u baqa' anke sa 200 sen ilu uffiċjalment. Tajjeb kemm kittieb imqareb Ingliż qal li dan l-imperu la kien imperu, la kien Ruman u lanqas Qaddis. U veru, għax li taqra x'kien jiġri dakinhar. Frattant kien hemm irwieħ twajba narġa' ngħid illi ħadmu għall-edukazzjoni tan-nies, għall-xandir tal-Evanġelju, Ċirillu, Metodju kienu aħwa, tajjeb teologi u missjonari fejn illum hemm il-Balkani, Slovenja u pajjiżi hekk. Tajjeb. Leġendi, superstizzjonijiet, min jaf ix leġenda din illi f'nofs is-seklu 9 kien hemm Papa mara. Jiġħduha bil-qawwa din, jiġħduha bil-qawwa, però hemm evidenza konkreta li tmissa bidejk u hija dokumentata illi dana kien hemm ġuvni Johannes Anglicus, Ingliż ġifieri, illi vjaġġa il-Greċja, Ateni, tant tgħallem u tant sar bravu mar Ruma, il-Papa ngaġġah fis-servizz tiegħu u meta miet il-Papa b'acclaim popolari laħaqu Papa. Kienet mara però. Eżatt kemm vera jew lejn għamilt question mark. Ġifieri, però meta Jan Hus fil-Konċilju ta' Kostanza iddefendalu nnifsu u rrefera l-korruzzjoni tal-Knisja fil-passat. Semma dal-każ ta' Papa Mara, Papessa, u d-dokumenti ta' dawk li kienu preżenti fil-Konċilju ħadd ma kontradixxih. Apparentament kienet xi ħaġa magħrufa li għal dawk is-sentejn kienet il-Papa inqabdet għaliex kienet ħaġa tqila mill-amanta tagħha u waqt purġissjoni mill-San Ġwan Lateran f'Ruma korriet u inqabdet u mietet infatti ftit wara. Mela il-bidu ta' ordnijiet tal-kavallieri popolari ħafna fil-Medjuevu kienu dawn in-nies li jpenġu lil nfushom eroj li defendu l-Knisja. F'Malta kien wieħed infatti l-ordni ospitalier ta' San Ġwan li bdew biex jieħdu sib il-pellegrini u sejrin fil-pellegrinaġġ lejn l-Art Imqazza. Minn hemmhekk tkeċċew marru Rodi, marru band oħra finalment Karlu V l-Imperatur Tom il-Malta, irridu jew ma rridux, kellhom aċċettawha Hobson's choice. Ġew hawnhekk ġibdu l-Ottomani biex għamlulna assedju ta' kważi 4 xhur. U minn dak quddiem saru prattikament pirati. Ġifieri kienu patrijiet fil-vokazzjoni tagħhom kienu patrijiet, però patrijiet ġellieda
illi xogħolhom il-missjoni tagħhom kienu li joqtlu lill-Ottomani, lill-Islam, nies tal-Islam. Oħrajn f'Ispanja u pajjiżi oħra Templari, tas-Santu Sepulkru, ta' San Lazzru, ħafna oħrajn, ma nagħmel issa sħiħa. Tajjeb, però din il-fissazzjoni kif qed tindunaw fuq saltna ta' din l-art. Meta Ġesu qal is-salta tiegħi mhix minn din l-art, tajjeb dina intessiet. U rridu li jibnu dan l-imperu fuq l-art. U allura difiża tal-fidi bil-forza u l-vjolenza akkost li joqtlu l-ħaddieħor, tajjeb. Fil-frattemp il-relazzjonijiet skomdi, li bdew skomdi bejn il-Lvant u l-Punent, taraw il-mappa ta' l-Ewropa, tajjeb, li ma ċċettawx il-primat ta' xulxin, l-Isqof ta' Ruma jgħid li jiena l-kap, il-Patriarka ta' Kostantinoplu jgħid jien il-kap, tajjeb, il-rivalità bejnietom finalment waslet għal ebda raġuni ħlief skuża ta' klawżola fil-kredu tal-Lvant il-Griegi ma aċċettawiex, però ma kienet skuża valida xejn u saret dik li ħana ngħidula l-xizma l-kbira li għadha hekk sallum, l-Ortodossi Griegi u l-Kattoliċi Rumani. Tistgħu timmaġinaw is-superstizzjonijiet li kienu qegħdin għaddejjin, anzi promossi minn dawk li suppost kienu qegħdin jagħmlu l-verità Amerikana dell-istampa tal-purgatorju li eventwalment tal l-idea li aħna maħniex safja u rridu impattu għal dnubietna f'post li ġie ivvintat għaliex għax is-suffiċenza ta' Kristu, s-sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib ġew mċajpra. U allura daħlet l-idea ovvjament ta' mertu u tpattija personali għad-dnub. Aktar ma' għadda żmien aktar żviluppaw dottrini anti-bibliċi, dottrini li m'hemm ebda warrant, m'hemm ebda awtorità li fl-iskrittura, lista sħiħa. Allora tistgħu timmaġinaw il-kwalità tal-Knisja kif kien qiegħed dejjem jitbaxxa. Saċerdozju li joffri sakrifiċċju mġeddet fuq l-artali, l-idolatrija, marigolatrija li jtolbu l-Marija, il-primat tal-Papa, rar twelid mill-ġdid bil-Mamudija dik rajnija diġà, talpa għal-mejtin kienet xi ħaġa komuni, pellegrinaġġi. Tajjeb, jekk inti għamilt xi delitt biex tpatti mur pellegrinaġġ. Dik kienet tkun il-tewba jew il-penitenza. Relikwi, salvazzjoni bil-mertu uman. Storja hawnhekk il-Medjuevu huwa storja ta' niket. Storja ta' niket. Anke l-Knisja Kattolika Rumana llum tajt żbaljajna f'ċertu aspetti. Dan iż-żmien ukoll fil-bidu tas-seklu 12 tajjeb bdew dak li nhum nafhom bħala universitajiet tajjeb timmaġinax l-universitajiet tal-lum per kienu ċentri bdew jisegħu universitajiet fejn kienu jgħallmu bażikament erba' suġġetti: lingwi, liġi, mediċina u teoloġija. Bdew f'diversi bliet importanti fosthom Pariġi, Oxford, Bologna fl-Italja, Salamanca fl-Ispanja, dawn l-iktar famużi, bażdidu aktar magħhom. Bad beda l-iskolastiċiżmu. Moviment komplikat ħafna li bażikament dawn il-teologi, dawn id-dutturi tal-Knisja rridu illi kull ma fl-iskrittura jippruvaw jirraġunawh biex jgħalfuh il-ħaddieħor. Tajjeb? Bil-loġika, kollox bl-analiżi, mhux ħanudlu fid-dettall, tfettieq interminabbli, pereżempju waħda mill-mistoqsijiet l-lum narawha komika li kienu jisaqsu u jiddisputu, jiġġieldu bejniethom kienet kemm joqogħdu anġli fuq ras tal-abra. Għalina tgħid x'għandha x'aqsam. Imma għalihom kienu kwistjonijiet importanti. Tajjeb, skolastiċi oħra, Anselmo ta' Canterbury, Dan Scotus, Bonaventura, William of Ockham, Peter Abelard, Alexander ta' Hales, Albertus Manius, Alberto l-Kbir. Kolla ta' sem tagħhom ħafna dubjuż dak li kitbu, tajjeb, kienu qegħdin jibnu t-teoloġija tagħhom fuq x'kitab ħadd ieħor qabilhom. Flok ma jmorru f'Raselajn, għallu hemmhekk bil-fors se tiżbalja. Pietro Lombardi wieħed minnhom infatti kien sistematur, infatti kiteb ktieb li baqa' importanti ħafna.
jismu sentenzi. Kollu kotazzjonijiet mis-Santi Padri fuq diversi suġġetti, allura sabuh komdu ħafna biex jgħalmu f'universitajiet u postijiet oħra. Tajjeb? Interessanti tkun tafu li dan Pietro Lombardi għallem li sagramenti hemm 7, kien l-ewwel wieħed. Innotaw id-data meta għex. L-ewwel wieħed illi propona li sagramenti hemm 7. Ġesu tagħna 2 kibru fil-qatt qabel Pietro Lombardi qal anke 40, tgħidu 40 sagrament minn fin. Kważi kollox jistgħu sagrament. Minn żmien Pietro Lombardi ġew għal 7. Tajjeb? Peter Abelard, għabek id-danaw l-istampa tiegħu illi dana kien mqabbad minn dak il-patri biex jgħallem lill-neputija tiegħu u kien jgħallimha. Imma kienu waqgħu f'affer bejniethom, ħarġet ilha, tzijuha xaħita jew warraba f'kunvent tas-Sorijiet u lilu kkastraħ. Però dan il-wieħed mill-iskolas baqa' famuż għal din l-affair. Dr. Angelicus, min taħsbu li jum? Thomas Aquina. Thomas Aquina tajtu stampa għaliex ċertament wara Wistin, tajjeb, kien teologu li ħalla ħafna influenza, infatti, nista' ngħidilkom l-opus magnum tiegħu summa teoloġika, ktieb ma jispiċċaqat, letteralment ma jispiċċaqat, kien quċċata ta' filosofija medjevali u skolastika u għadu miżmum bħala definittiv sal-lum mill-Knisja Kattolika. Il-Knisja Kattolika hija Knisja Tomista. Bħala teoloġija issegwi lil Thomas mhux kollox, hemm affarijiet li Thomas Aquina qal illi pereżempju bħala Dominikani kienu kontra l-idea li Marija hija bla dnub. Infatti niftakar sentenza blamment u impossibbli qal kiteb, impossibbli li Marija kienet bla dnub għax jinfissa stqarriet lill-Alla bħala salvatur tagħha. Però l-Franċiskani ovvjament ma qablux magħhom kien dan il-gwerra bejniethom dal-ordnijiet. Tajjeb. Għal darbohra nfakkarkom il-Kristjaneżmu kienet jiġi mżewweġ ma' filosofija pagana, Griega, li bdiet pjuttost kmieni. Tertuljanu fis-seklu 2 għal x'għandha x'taqsam Ġerusalemm ma' Ateni. Ġifieri aħna għandna t-tagħlim tal-Iskrittura, ejjew nżommu miegħu. U Ateni bil-filosofi tagħha m'għandix naqsmu magħhom. Però l-ftit li żammew dik is-sodizza. Boezio pereżempju kiteb meta kien fil-ħabs. Magħruf bħala nisrani dan, però ktieb il-konsolazzjoni tal-filosofija għax kien qed jistenna l-mewt. U fih irraġuna fuq kollox, fuq il-destin, fuq il-fortuna, hemmhekk għandna r-rotta tal-fortuna, daqqat għollik, daqqat baxxi. Però Ġesu Kristu qatt ma jissemma. Bdew il-kruċjati mbagħad lura fil-Medjuevu, il-kruċjati li hija makkja kera fl-istorja tal-Knisja, gwerer kontra l-Iżlam, rridu li jerġgħu jaqbdu taħt idejhom l-art imqazza fejn Ġesu dak l-ideal tal-Knisja ta' kienar, disa kruċjati mejja 10, skont kif toddhom, għax kien hemm taħwita ta' kruċjati ġoħrajn, kien hemm kruċjata ta' tfal. Immaġinaw l-ġenituri jibgħatu tfal tagħhom għal kruċjata. Kien il-Papa Urbanu II li sejjaħ l-ewwel kruċjata fil-kritika tiegħu fil-Konċilju ta' Clermont. Bernardu qed mill-erwieħ twajba ta' dakinhar il ħallina kummentari pjuttost tajbin fuq l-iskrittura, ippriedka t-tieni kruċjata. Kemm kienu ġifieri f'ċertu sens momija. Anke kruċjata kontra moviment fil-naħat isfel ta' Franza, fl-Languedoc, msejħin il-Katari jew l-Albiġiżi, li kienu jarfu nfushom bħala Kristjani, li għandna informazzjoni dwarhom mill-edewa tagħhom biss,
Però li kienu jgħixu ħajja qaddisa twajba bejnietom hija xi ħaġa magħrufa. Kruċjata li damet sejra 20 sena sakemm erduhom minn wiċċ id-dinja. Knisja militanti b'vendetta. Ejwa rridu nkunu knisja militanti, li niġġieldu l-errur, l-iżball, li nxandru l-verità, bil-mħabba, bil-kumpassjoni, ma di b'vendetta, letteralment knisja li saret armata. Il-Papa wara li sar jaf li l-Albiġiżi spiċċaw mwiċċ id-dinja, għaw il-Flowstamp qegħdin naraw li qed jiskomunikhom dawn in-nies u fit-tieni waħda l-massakru ordnat kontrihom. Meta dil-kruċjata spiċċat, il-Papa immintja medalji u tom lil dawk li kienu ħadu sehem f'din il-kruċjata. Ġrajja traġika u ġvera li naslu hekk. Frattant baqgħu jiżdiedu l-ordnijiet reliġjużi, tajjeb Franġiskani, Dominikani, il-piki bejniethom hekk xi ħaġa magħrufa. U l-papat li orienokament draw kienu jsejħu nfushom għaddejja talla ma tantx kienu għaddejja li l-fatt li kienu jgħixu ħajja xellerata qed ngħid xejn ġdid. Kull Kattoliku suppost li ara daxin storja dawn il-fajt jafhom, però tant kienet saret papat diġenerat illi anke kienu sforzati li mor jgħixu f'Avignon fi Franza għal xi 70 sena, 7 papiet wara xulxin. Il-korruzzjoni simonija ġifieri li imbelek karika fil-Knisja, nagħmlek isqof jew kardinal basta tħallasni. Nepotiżmu li laħqu f'karigijoli fil-Knisja lin-nies li jiġu minnhom, ħutom, kuġini, antipapiet. Kemm kien antipapiet qas biss nodduhom. Ħafna drabi żewġ papiet wieħed jisset il-ieħor, jitlaqa l-konċilju biex jipprova isewwi l-qasma tiżdied għax minn żewġ papiet isiru 3 papiet, it-tielet wieħed maħtur mill-konċilju. Żmien ikra ħafna. Frattant kien hemm dak in-nifs ta' żiffa anke f'pajjiżi oħra fl-Ingilterra Wycliffe kien l-ewwel wieħed eroj ta' bilħaq illi traduċa il-Bibbja sħiħa għall-Ingliż għall-ewwel darba. Innotaw. 13 sena wara l-Apostli. Bravura kbira. Kellu nies illi simpatizzaw miegħu, illi bagħathom biex ixandru l-Vanġelu mal-Ingilterra kollha laqmuhom il-Lollardi u Jan Hus u ġloma ta' Praga wkoll li saru jofu bil-kotba tiegħu. Illum taqra x'kien jemmen John Wycliffe bejn wieħed u ieħor dak li nemmnu aħna, mhux preċiżament, imma dan wieħed mill-prekursuri tar-riforma. Hawnhekk naraw Jan Hus mill-Bohemia li qed jiddefendi lil nnifsu quddiem il-Konċilju ta' Kostanza, weduh li ħajkollu dritt li jgħid tiegħu, tajjeb, però finalment arrestawh qatawilu għall-mewt. U ħarquh f'nofs il-belt ta' Kostanza. Kien hemm ukoll movimenti oħrajn, Pietro Waldo li minnu mbagħad ħarġu l-Valdiżi ħafna snin qabel, Petrobrussiani, Paulisti, Brethren of the Common Life, il-Mistiċi, kien dawn il-gruppi żgħar Lawlin illi ma naħsibx l-indikazzjoni li bħala dottrina ma naħsibx li kienu straight down the line, però il-Valdiżi fi żmien ir-riforma xin ir-riforma bdiet kważi kollha ingħaqdu mar-riformisti għaliex kellhom l-istess tagħlim. Tajjeb, xi ħaġa li ma rridx ninsa ngħidilkom il-fatt li jew bħalna jew impattu ilek. Il-fatt ta' Inkwiżizzjoni Romana u Spanjola dik ġiet aktar tard, ġifieri promossa mill-papiet bimplija minnhom bid-digrita tagħhom il-bolol tagħhom. Allora persekuzzjoni anke tistgħu timmaġinaw il-soċjetà tgħix f'biża' kbir li xi ħadd jista' jixlik mal-inkwiżitur u ma teħlisix.
l-aktar jew omrok il-ħabs, ġifieri dik it-tip ta' atmosfera minn Ruma imperjali saret Ruma ekklesjastika. L-tnejn spiċċaw biex jippersegwitaw nies bl-ħtija. Nies illi huma nfushom kellhom ħafna xi xommu taħt qabthom. Fis-sens li l-korruzzjoni ta' sistema illi tiftaħar li żżomm is-suċċessjoni apostolika. Ġifieri jiftaħru li għandhom suċċessjoni intilfet. Antipapijiet ftakru. Però kienu immorali għall-aħħar. Il-Kristjaneżmu x'kien purċissjonijiet, saċerdotalizmu, ritwal, sakramentalizmu. Tajjeb. Għal darb'oħra nfakkarkom illi kien hemm iva nies illi kienu biqlubija kbira, kienu kapaċi li jeħduha kontra il-maġġoranza u jippritkaw il-talim evanġeliku. Hawnhekk qegħdin naraw din l-istampa taqtija kontinwa bejn Papa u Konċilju. Għax għal ħafna mijiet ta' snin il-Papa jgħid li jiena għall-kap. U l-konċilji ta' isfijiet jgħidu li aħna niffurmaw il-Knisja, inti sempliċement il-kapta però il-konċilju li jiddeċidi l-affarijiet. Llum għadix hekk. Llum tafu daqsi li fil-Knisja Kattolika l-Papa huwa għandu il-kelma finali. Tajjeb? Hawnhekk naraw il-Papa li inserta Papa fi żmien Luteru li kien li skomunika lil Luteru meta skomunikah dan għal-Juna 10 kien għal-kaċċa taċ-ċingjali tal-ħnieżer salvaġġi. Meta kiteb il-bolla ta' skomunika bdija Arise, O Lord, for a savage swine has invaded your vineyard. Ġifieri uża l-lingwa tal-passatemp tiegħu. Hemmhekk qegħdin naraw ma' tnejn il-kuġini tiegħu. Pittura ta' Raffaella li kien ġak iż-żmien. Anke fil-Knisja Kattolika kien hemm protesti. Protesti kontra l-immoralità. Savonarola huwa ċertament li żed wieħed famuż Dominikan u patrijiet oħra li kienu jippritkaw brabża ġo Firenze biex il-bniedem jindem u mhux sempliċement jiftaħar jew Kristjan anke kontra l-Papa. Finalment il-Papa Alessandru VI hawnhu ħareġ direttiva biex tinqatalu għall-mewt u ħarquh u żewġ Dominikani oħra fil-pjazza ta' Firenze. Il-triq tal-ġustizzja ġiet infamata. Nies li suppost qegħdin jippromovu il-triq tal-Vanġelu kienu n-nies li kienu qegħdin fixklu u isoddu ħluq ta' nies qalbina illi ollew leħen ta' protesta. Kanna ġerarkija, ġivera, l-Knisja għalihom kienet sempliċement il-mexxejja tajjeb li għandhom l-awtorità li jagħtu importanza li nfushom aktarx milli jippromovu t-tarit tal-Vanġelu. Anke minn kmieni, mis-seklu 14 Papa Bonifazju it-8 fil-bolla tiegħu jgħid extra ecclesiam nulla salus. Barra mill-Knisja Kattolika Rumana m'hemm salvazzjoni. Infatti għalhekk kienu jippersegwitaw il-dawk li ma kienux magħrufa bħala kattoliċi bħalhom biex ġeluhom isiru bħalhom. Mit-sena wara Papa ieħor jgħid il-Knisja Kattolika Rumana l-aktar qaddisa temmen bisħieħ tipprofessa u tippriedka illi ħadd minn dawk li jeżistu barra mill-Knisja Kattolika ma jista' jkollu sehem fil-ħajja eterna jekk ma jingħaqadx magħha qabel ma jmut. Tajjeb jekk taħsbu li din hija dottrina tal-Medjuevu sa mit-sen ilu il-Papa Ljum 12 għall-istess ħaġa. Nisħu li m'hemmx salvazzjoni barra mill-Knisja, għax il-Knisja hija l-kolonna u l-pedament tal-verità. Hawnhekk għandna stampa li prattikament tfehmna l-idea tagħhom għandek il-Papa li qiegħed matmun tal-bastiment
li huwa l-Knisja, mbagħad għandek il-ġerarkija kardinali, sfijiet, l-ordnijiet ta' patrijiet u mbagħad il-bqija tan-nies komuni li tkun magħhom fid-dgħajsa altrimenti m'hemmx tama għalik. F'dan iż-żmien ġifieri qegħdin issa noqorbu lejn is-seklu 13-14 tajjeb, il-gwerra fuq barra baqgħet għaddejja. L-Ottomani tiddarb issa mill-Greċja u mit-Turkija li kienu jinvadu l-Ewropa min-naħa tal-Lvant. Telgħu il-Bulgarija, pajjiżi oħra waslu sa Vienna u bilkemm ħaduhiex ġifieri. F'dak iż-żmien beda dak li llum insejħulu bħala Rinaxximent. Rinaxximent u anke l-Umaniżmu. Kien hemm ċertu kurżità li jmorru lura għal antiki, filosofi antiki, dokumenti antiki, tajjeb kien hemm spiritu ta' avventura, ta' riċerka, l-aktar wieħed famuż huwa ċertament Desiderius Erasmus li kien patri, għall-ewwel kien favur Luteru u għal Luteru għandu raġun, li qed jipprotesta, però xirran li mbagħad inqata' mill-Knisja Kattolika ma baqax ħabib tiegħu, anzi kiteb kontra tiegħu, Luteru rispondih. Erasmu li jagħmel bravura fl-aħħar mill-aħħar. Avolja baqa' Kattoliku sal-aħħar, qaleb jew skużawni, anzi ipprintja stampa it-Testament il-ġdid bil-Grek għall-ewwel darba. U kien hemm Kardinal Jimenez fi Spanja li ppubblikah fl-istess żmien. Però dan il-Testament il-ġdid issa handy li wieħed jista' jixtrih anke bil-kontrabandu u jistudjah kien il-bidu ħajdu hekk biex il-verità toħroġ għad-dawl. Bil-fors kellu jkun hemm rimedju għal marda terminali li fija waqa' l-Kristjaneżmu. T-tok tagħna kienet il-ħtieġa tar-riforma. Kien hemm ħtieġa tar-riforma, naħseb jiena noħorġu konvinti li iva, kien hemm ħtieġa f'kull sens, fit-dottrina, fl-imġiba tal-Knisja, l-mixja tagħha kienet waħda prattikament politika tal-art aktarx milli kellha ħarsita lejn Ġesu. Appuntu l-moviment evanġeliku ġeneralment għaraf dak li kien bibliku u żammu fil-waqt li kundanna u għarrab kull ma kien anti-bibliku. Nefesizza ġeneralment, il-reforma bdiet, kull ma sar fil-riforma ma kienx perfett. Però kien hemm ħajdu hekk kambjament enormi, spinta l-qudiem illi baqgħet imbagħad dejjem tissaħħaħ. Anke naraw il-monument tal-riforma f'Ġinevra għaliex Giovanni Calvino wieħed mir-riformisti prinċipali illi dwarhom nisimgħu il-ġimgħa d-dieħla għex ħafna minn snin minn ħajtu f'Ġinevra. Jekk mur Ġinevra tara dan il-monument għal dawk l-erba' riformisti prinċipali. Post tenebras lux. Kif waħda il-motto tar-riforma kif żviluppa aktar tard wara id-dlam jiġi d-dawl. Wara d-dlam jiġi d-dawl. Id-dawl kien hemm dawl, dejjem kien hemm dawl. Nemmnu li Alla dejjem kellu nistjaw. Per bħal fi żmien ħafna perjodu twil bħal fi żmien Elija. Tajjeb Elija ħaseb li kien waħdu. Mulej, qatlu l-profeti tiegħek, tħallejt waħdi, walla għallu rreservajt li nifsi 7,000 illi ma l-wewx il-kobtejhom quddiem l-istatu ta' Baal. U nemmnu li Alla minn dejjem. Ġesu wettaq il-weda tiegħu, nibni l-Knisja tiegħi, iva, kien hemm is-sikrana kultant ħonqot l-għalqa, però il-xogħol ta' l-Evanġelju u l-kobor tas-saltna kien hemmhekk. Il-riformisti Alla qajjimhom sabiex isaħħu dak li kien kważi intilef. Jerġgħu jagħtu l-ħajja. Hemmu l-eroj li wieħed mill-nies li influenza mhux biss il-Ġermanja jew l-Ewropa, ma d-dinja kollha. Id-dinja kollha. Sempliċi Patri Agostinjan bil-kemm kellu 30 sena illi azzarda waħħal protesta ta' 95 teżi
kontra l-indulġenzi, il-traffikar fl-indulġenzi kienet oxxenità kbira fi żmienu tista' tixtri s-salvazzjoni billi tħallas. U dal-Patri kuxjenzjuż kopjawlu t-teżijiet tiegħu, stampawhom lu xarduhom kollu kien. U mingħajr ma xtaq sab lihu nnifsu f'nofs ferment u moviment illi aktar ma mar aktar beda jirrealizza kemm kellu raġun. Il-Knisja marret lura parti mill-Knisja u għadek sal-lum għal dawn il-prinċipji tant importanti illi tal-im tagħna nieħduh biss mill-Iskrittura, is-salvazzjoni tagħna hija dovuta biss għall grazzi tagħna. Il-fidwa tagħna nafuha lil Kristu Ġesu illi bid-don tal-Ispiritu Santu aħna emminna fih, u allura hija bil-fidi biss mhux bl-opri tagħna. Tajjeb, m'hemmx medjaturi oħra apparti minn Kristu, u f'dan ix-xogħol kollu li qed jaħdem f'din id-dinja tagħna qed isir biss għall-glorja tiegħu. Mhux biex nixandu lil nfusna, mhux biex niftaħlu b'xi suċċessjoni apostolika li ma teżistix. Il-vera suċċessjoni apostolika ma dawk in-nies li jżommu mat-tagħlim tal-Apostli. U fejn hu t-tagħlim tal-Apostli fl-oriġinal tiegħu? Fit-Testament Ġdid.